Żmien il-miliet iġib miegħu bosta attivitajiet korali u mużikali fejn il-Maltin jattendu biħġarhom biex iġeddu il-memorji ta' tfulithom u jisimgħu l-għanijiet Maltin u barranin marbutin ma' dan iż-żmien bħal Ninnila Tibkix Iżjed jew Mary's Boy Child. Net News żar kunċert ta' tħejjija ta' dawn l-għanijiet fil-Knisja Agostinjana tal-Madonna tal-Bon Kunsill bis-swit il-Millennium Chapel f'Paċeville u ra l-aħħar tħejjijiet għal programm mużikali annwali li se jsir il-ġimgħa filgħaxija u li se ttellaw il-Banda Spinola ta' San Ġiljan. Dan il-programm li ilu jsir mitwaqqif tas-soċjetà fl-1987 jittella bejn il-miliet u l-ewwel tas-sena sabiex ikun iddedikat kollu għal mużika sagra u l-għanijiet tal-miliet. Fost il-mużika li se tindaq insibu xogħlijiet tal-Boney M, John Lennon, José Feliciano u Andrea Bocelli fost oħrajn, mal-banda li se tkun taħt id-direzzjoni tas-surmas direttur Aldo Minuti se jingħaqdu s-sopran Dr. Anne Marie Bonello u St. Julian's Choral Group immexxi minn Pio Dalli peress li qegħdin fuq l-adba ta' sena ġdida l-Banda Spinola ittemm dan il-programm bi preludju għal kunċert tal-ewwel tas-sena fi Vienna b'selezzjoni ta' valzi ta' Johann Strauss. Il-programm il-ġimgħa jibda fis-7:30 ta' filgħaxija u qed jittella b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan.